Ir-rapport ippubblikat nhar it-Tlieta mill-Awtorita tas-Sahha u s-Sigurta huwa l-aħħar minn sensiela ta' dikjarazzjonijiet esperti li xejnu ħafna mill-biża' dwar il-ħażna tal-gass f'Dellimara. L-Inġinier Umberto Maffezzoli li jispeċjalizza fl-inġinerija kimika fir-rapport tiegħu analizza rapport ieħor li sar bħala parti mill-istudju dwar l-impatt ambjentali tal-proġett. Fir-rapport tiegħu Maffezzoli wettaq riviżjoni pożittiva tal-istudji li saru. Iżda dik ta' Maffezzoli ma kienx l-uniku rapport. Rapport ieħor sar mill-espert George Papadakis għal darb'oħra dan il-programm kien ippubblikat. Ir-rapport ta' Papadakis jindika li l-proġett mhux qiegħed ipoġġi riskju fuq ir-residenzi u l-komunità ta' Marsa Xlokk u l-madwar. Papadakis huwa konsulent tal-Unjoni Ewropea f'direttiva dwar it-tnaqqis ta' riski f'impjanti industrijali. Dwar dan ir-rapport il-kap eżekuttiv tal-OHSA Mark Gauci kien qal li dan ifisser li r-riski huma kważi non-eżistenti. Kompletament aċċettabbli kien qal Gauci. Dwar ir-residenti fin-naħa ta' ġewwa tal-bajja max-xatt, Gauci qal li r-riskju li jinqala xi ħaġa li jaffettwa lilhom huwa remotissimu. Fuq l-istess linja tkellem il-professur Alfred Vella, espert fil-kimika. Però fir-realtà nżommu f'moħħna li il-petrol, il-vapur mimli bil-petrol, għalija kważi huwa aktar perikolus minn dan il-vapur li ħajkollu fuqu likwidu li meta joħroġ minnu, jekk joħroġ minnu accidentalment, għax hekk qegħdin nitkellmu, u jaqa' fuq l-ilma tal-baħar, isir gass. F'dak il-punt ikun jista' jaqbad meta jsir gass u biex jaqbad irid ikun hemm xi ħaġa li tqabdu, mhux se jieħu n-nar sempliċement il għaliex joħroġ minn fuq il-vapur minn xi aċċident li jkun seħħ jew inkella xi jkun hemm xi toqba li mhux suppost qedem u joħroġ minnha. Vella li huwa espert fil-kimika kien qal li ma jistax jifhem għal xiex din il-biża' kull meta jkun ser jiġri xi ħaġa ġdida.